irridu nirbħu l-qlub tan-nies. Ekstqar is-Segretarju Ġenerali l-ġdid tal-Partit Nazzjonalista Charles Bonello meta kien intervistat fuq Net FM minn Dione Borġ fejn spjega li huwa determinat li l-Partit Nazzjonalista ikompli jirbaħ l-qlub tan-nies u jiżraq it-tama fost il-poplu. Irridu nirbħu l-qlub tan-nies. U dak il-missjoni tiegħi. Aħna n-nies qed ituna indikazzjoni ġa qegħdin jittamaw fina, però ma jfissirx li għadna rbaħna l-fiduċja tagħhom kollha. Hemm min ġarbaħna l-fiduċja tiegħu. Però hemm min żrajna fih tama. Charles Bonello spjega li l-aqwa missjoni ta' partit politiku hija illi jgħin in-nies. U dan se jkun qed isir billi l-Partit Nazzjonalista iħabbat il-bibien u jisma' il-weġġat tan-nies permezz tal-uffiċjali, il-kandidati u daw kollha illi jimmilitaw fil-Partit Nazzjonalista. Irridu bil-messaġġ tagħna, bl-eżempju tagħna, bil-kariżma tagħna niżiraw il-fiduċja fin-nies u nisirqulhom mhux il-vot. Nisirqulhom qlubhom. Is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista spjega wkoll kif l-ewwel prijoritajiet tiegħu f'din il-kariga l-ġdida se jkun li jibda t-tiġdid fl-istrutturi interni tal-Partit Nazzjonalista. Irid nara li l-istrutturi kollha jaħdmu, mhux l-istrutturi żgħar jew l-istrutturi kollha. U mhux qed ngħid li ma jaħdmux, ħalli nkun ċar, imma rridu nkomplu insaħħuhom u naġġornawhom. Tajjeb. Ġetajt indikazzjoni wkoll li fl-immedjat ħankun qegħdin nibdew it-tiġdid tal-kumitati. Indikajt ukoll illi se nkun qed nintaqa' ma' kulħadd. Intant aktar tard matul il-jum Charles Bonello reġa' kien mistieden kemm fuq Net Television u anke fuq Net FM. Huwa appella sabiex nhar il-ħadd kulħadd jingħaqad mal-Partit Nazzjonalista għal maratona ġbir ta' fondi. Maratona li se tkun qed tgħin lill-Partit Nazzjonalista jissaħħaħ u jkompli bil-ħidma tiegħu.